Aktar tard illejla fuq Net Television, iż-żewġ deputati li esprimew interess li jikkontestaw għal kariga ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jkunu qed jiddiskutu l-viżjoni tagħhom fil-programm Opinjoni. Alex Borch u Adrian Delija li esprimew l-interess li jservu fl-ola kariga tal-Partit Nazzjonalista se jkunu qed jiddiskutu fost l-oħrajn il-proposti tagħhom għall-Partit Nazzjonalista u għall-pajjiżna, il-ħidma parlamentari, il-parteċipazzjoni tan-nies fil-kampanji tagħhom, il-kuntatt tal-Partit Nazzjonalista man-nies u mal-għaqdiet soċjali u l-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista. Il-proċess ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista wasal fit-tieni fażi tiegħu kif iż-żewġ deputati għaddejjin minn proċess ta' due diligence li jieħu massimu ta' 6 ġimgħat. Dawk li jgħaddu minn din il-fażi ikunu jistgħu japplikaw uffiċjalment sabiex jikkandidaw ruhom għall-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista. Intant il-programm Opinjoni fuq Net Television se jibda fid-9:15 ta' filgħaxija.